Il-mediċini għal tliet kundizzjonijiet rari fil-ġilda se jibdew jingħataw mingħajr ħlas lill-pazjenti kif se jitqiegħdu fil-Ħames skeda. Eventwalment dan se jwassal biex dawn il-mediċini jiddaħħlu wkoll fil-formularju tal-Gvern. Dan ikkonfermah magħna d-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearne. Kundizzjonijiet severi tal-ġilda, bħal hidradenitis, bħal mija atopic dermatitis, jew severe chronic urtikarja illi sa issa min ibati bihom kien bil-forsi tixtrihom mediċini li ħafna drabi jiswew mijiet ewro. Daw ħajkunu fuq il-kartuna s-safra, ġifieri fuq l-iskeda l-5 biex imbagħad nkunu nistgħu nibdu l-proċess li dawn il-mediċini għal dawn il-kundizzjonijiet indaħluhom fuq il-formularju tal-Gvern. Il-Gvern ta' spinta lil qasam tas-saħħa u s-servizzi li joffri anki fi żmien ta' pandemija. Dan awgura tajjeb biex is-servizzi tas-saħħa jkunu aktar mifruxa fil-komunitajiet u jolqtu aktar il-bżonnijiet tal-pazjenti. Imma wkoll bajna nżidu s-servizzi u nżidu l-mediċini l-pazjenti tagħna. Fil-ġemat li għaddew ftaħna ċentru ġdid għal kontra il-mart kroniku ta' saħħa mentali ġewwa Raħal ġdid biex ħeġġna pazjenti minn Monte Carmeli, qed nagħtu il-glucose monitors li tfal għandhom id-diabete. Ftaħna ċentru kbir komunitarju ġewwa Marsa Skala, Berġa kbir ġewwa Marsa Skala. Il-mediċini l-ġodda li se jiġu introdotti se jtaffu mill-ispejjeż ta' mijiet ta' pazjenti Maltin. Dan jaf jitqies numru relattivament żgħir ta' persuni, imma id-Deputat Prim Ministru qal li l-Gvern jintervjeni anke fejn ikun hemm biss ftit għexieren li se jintlaqtu. Pala stat, pala pajjiż, pala soċjetà, irridu ngħinu lil min ikun f'pożizzjoni aktar vulnerabbli, ġifieri meta inti qiegħed marit inti li persuna vulnerabbli, meta għandek bżonn. U allura għalhekk qiegħed l-istat, għalhekk għandna l-flus, għalhekk aħna niġbru t-taxxi biex bdaw il-flus nkunu nistgħu ngħinu lil min l-aktar li għandu bżonn, inkluż il-persuni b'mart kroniku tal-ġilda.